Insemmilkom, b'rabta mal-attivitajiet ta' jum il-mara l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew qiegħed jorganizza wirja ta' fotografija dwar in-nisa refugjati. U permezz ta' dan il-messaġġ xtaqt ngħaddi l-ħsibijiet tiegħi dwar din it-tema. Fil-ħajja tagħna ta' kuljum ħafna minna jitkellmu dwar l-inġustizzji u jemmnu bis-serjetà li dawn m'għandhomx isiru. Kemm il-darba naraw permezz tal-medja il-ħajja li jgħixu nies f'partijiet tad-dinja li huma milquta mill-ġuħ u l-gwerer. Ħafna drabi nitħassruhom, imma bħal donna niqfu hemmhekk. Ma nirrealizzawx li anki aħna nistgħu naġixxu kontra l-inġustizzji li dawn in-nies ibatu. Riċenti kont qed nara l-filmat ta' nies li qed jirritornaw lura lejn is-Sirja biex jippruvaw jerġgħu jibnu ħajja fart weliedhom. Fir-realtà iżda sabu tifrik, boroġġ ta' ġebel u del tal-belt li kienu jgħixu fiha qabel. Minkejja dan qed jippruvaw jaraw kif jistgħu jerġgħu jibnu ħajja mill-ġdid għal b'dak it-tifrik. L-istejjer ta' nies li jissugraw ħajjithom biex jitilqu minn dawn il-postijiet il-kol nafuhom. L-istejjer ta' nisa ommijiet imma huma ferm aktar traġiċi. Bħal dik l-om li qabdet dajsa biex taqsam lejn l-Ewropa u rat li l-bina ta' sena imut fidea u kella titilqu minn idejha l-ġolilmijiet. Jew dik il-mara li pruvat taqsam għal pajjiż ieħor biex spiċċat stuprata u abbużata l-aktar minn darba. Dan mhux f'xi kontinent il-bott minna, imma sigħat il-barra minn Marsa Xlokk jew il-Port il-Kbir. Dawn huma persuni bħalna, nisa bħalna, ommijiet bħalna, hemm minnhom li għaddew minn affarijiet li l-ebdahom ma toħlhom fuq ulieda. U l-marka ta' dik it-trawma iġorruha magħhom għal dejjem. Għalhekk li nixtieq nappella biex persuna qabel ma nillejbilja huwa refugjat, immigrant, barrani u x'inhu, nirrealizzaw li l-ewwel u qabel kollox dik persuna umana. Li jekk inkunu ġentili u umani magħha se nirċivu lura dik il-ġentilezza u l-umanità. Aħna katina u għandna bżonn lil xulxin. Bħal kollox fil-ħajja hemm minnu tajjeb u minn mhux. Imma hija nitilqu mill-mentalità li kulħadd huwa ħażin mal-ewwel. Jien kommessa li nibqa' ngħin biex mal-waslit tagħhom refugjati nisa ikollhom interpreti nisa u li fiċ-ċentri tal-qoħ ikollhom faċilitajiet sanitarji adattati u separati mill-irġiel. Biex huma u wliedhom ikollhom aċċess u għajnuna biex jitgħallmu, jitħarġu u jkunu kapaċi jaqilgħu għejxin indipendenti. Hemm imma xi ħaġa iżgħar li nistgħu nagħmlu aħna l-koll. Li meta naraw refugjata fl-istess triq, nuru li quddiemna mhux qed naraw il-biss differenti jew il-kulur tal-ġilda tagħha, imma individwu, uman bħalna. Insemmilkom.